Mit-2-27 ta' Settembru, il-Quddisa ta' kuljum se tibda tixxandar fuq TVM. Mit-2 sal-ġimgħa u kull nhar ta' Ħadd ingħaqad magħna fid-9:30 ta' filgħodu għal dan il-mument ta' talb. It-talba tar-Rużarju tkompli online fuq tvm.com.mt u knisja.mt. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Insemmilkom, illum il-ġimgħa 24 ta' Settembru nilqakom għall-Quddisa mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Min tgħidu li jien? Din mistoqsija li Ġesu staqsa lid-dixxipli u llum qed jistaqsiha lil kull wieħed u waħda minnha. Ma rridux inwieġbu għaliha biss bil-moħħ b'dak li tallimna fuq Ġesu, imma rridu nwieġbu għaliha wkoll bil-qalb u bl-esperjenzi tal-ħajja tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Quddisa ħuti narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom lil Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna tnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti ġbarti digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu, għammel li aħna nħarsu il-preċetti tiegħek biex jistħu inna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ħaggaj. Fit-tieni sena tas-Sultan Darju, fis-7 xahar, fil-21 tax-xahar, ġiet il-kelma tal-Mulej permezz ta' Ħaggaj il-profeta u qallu: Isa, mur kellem lil Żerubabel bin Salatiel, gvernatur ta' Ġuda, u lil Ġożwe bin Ġeħosodak, il-qassis il-kbir, u lil bqija tal-poplu u għejdilhom: Min baqa' foskom li ra dan it-tempju fil-glorja li kellu qabel? U issa kif qegħdin tarawh? F'għajnejkom mhux forsi qisu xejn? Imma issa qawwi qalbek, Żerubabel, oraklu tal-Mulej. Qawwi qalbek, Ġożwe bin Ġeħosodak, il-qassis il-kbir. Qawwi qalbek, poplu tal-pajjiż, oraklu tal-Mulej. Aqbdu waħdmu għax jiena magħkom, oraklu tal-Mulej tal-Eżerċiti. Il-kelma li bija ntrabat magħkom fi ħruġkom mill-Eġittu u l-Ispirtu tiegħi jibqgħu f'nofskom la tibżawx. Għax hekk jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti: Dalwaqt, ftit ieħor biss, u jiena neżżes is-smewwiet u l-baħar u l-blat, u nqanqal il-ġnus kollha, u l-ġid kollu tal-popli jiġi kollu hawn. U nimla dan it-tempju bil-glorja, jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti. Tiegħi il-fidda u tiegħi id-deb, oraklu tal-Mulej tal-Eżerċiti.
Il-glorja tal-aħħar ta' dan it-tempju tkun akbar minn ta' qabel jgħid il-mulej tal-eżerċti. U f'dan il-post jiena nagħti slim, oraklu tal-mulej tal-eżerċti. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Għamel ħaq minni int, mulej, u minn nies bla tiba ddefendi l-kawża tiegħi, minn nies qarrieqa u ħżina eħlisni, it-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Inti l-ken tiegħi u Alla, għaliex warrabtni, għax għandi ngħix imdejjaq taħt it-takkis tal-għadu. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Ibbat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni. Iwasluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-erejjex tiegħek. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. U nidħol ħdej l-artal tal-Alla, ħdejn Alla, ferħ u għena tiegħi. U rrodlok ħajr biċ-ċetra u Alla tiegħi. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Bin il-bniedem ġi biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Darba waqt li Ġesu kien qiegħed jitlob waħdu, kien hemm miegħu id-dixxipli tiegħu u staqsihom min jgħidu n-nies li jien. Huma weġbuh qalulu Ġwan il-Battista, oħrajn Elija u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Qalilhom imma intom min tgħidu li jien? Qabeż Pietru qallu inti il-Messija ta' Alla. Imbagħad ikkmandhom u qalilhom ħafna biex ma jgħidu lil ħadd b'dan u qalilhom jeħtieġ li bin il-bniedem ibagħti ħafna, jiġħduh ix-xjugħ u l-qasisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Il-kelba tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Aħna imdorrijin li nisimgħu il-kelma ta' Ġesu u fija naraw dak li għallimna għal-ħajja tagħna u li jurina kif għandna nigħixu il-ħajja tagħna. Imma hemm mumenti fl-Evanġelju fejn Ġesu jistaqsi, jagħmel hu il-mistoqsijiet. Kien hemm min ġabbar dawn il-mistoqsijiet u hemm iktar minn 100 mistoqsijiet li jagħmel Ġesu. U donnu minn dik inżejr illa li fl-Evanġelju skont San Luqa fit-tieni kapitlu hemm dak ir-rakkont meta Ġesu baqa' t-tempju u marru Marija u Ġuseppi jfittxuh u l-Evanġelju jgħid sabuh fost l-għalliema jismagħhom u jistaqsihom. U għaw, fl-Evanġelju tal-lum, skont San Luqa wkoll jagħmel Ġesu żewġ mistoqsijiet lid-dixxipli tiegħu. L-ewwel min jgħidu n-nies li jien. Rid jisma' Ġesu x'jaħsbu n-nies. U jgħidulu Ġwan il-Battista, jew Elija, jew wieħed mill-profeti, tindunaw illi m'hemmx risposta waħda tajba. Din kienet l-impressjoni li kellhom diversi nies. U Ġesu diġà joħroġ hawnhekk xi ħaġa importanti ħafna ta' talima għalina li dak li jaħsbu n-nies mhux bil-fors u veru. U qatt ma jista' jkun waħdu kriterju ta' dak li hu veru
il għaliex hawnhekk naraw dak li kienu jaħsbu n-nies fuqu kien żbaljat. Ma mbagħad Ġesu jagħmel mistoqsija oħra lilhom, intom min tgħidu li jien? U qabeż Pietru li dejjem jitkellem l-ewwel u qallu inti l-Messija ta' Alla. Risposta tajba. Ma mbagħad Ġesu jagħmel xi ħaġa veru stramba, jgħidilhom ikkmandhom biex ma jgħidu lil ħadd b'dan. Kont immaġina li Ġesu meta sema dik ir-risposta kien jgħidilhom id-disċipli jaħasra mela jgħidulhom in-nies iċċarawlhom l-idea tagħhom għax qed jgħidu ħafna affarijiet żbaljati. Ma jagħmilx hekk Ġesu, jgħidilhom biex ma jgħidu lil ħadd b'dan. U għaliex? Mela l-aħbar it-tajba għandek taħbija, ir-raġuni insibuha f'dak li jgħid Ġesu stess hawnhekk. Għax Ġesu kien għaraf ċar illi l-idea tagħhom ta' Messija kienet differenti għal kollox, l-idea tan-nies u anki ta' diversi disċipli tiegħu. U għalhekk meta tgħidilhom hawnhekk li hu se jbagħti ħafna jiġħduh il-qassisin l-kbar u l-kittieba joqtluh u fit-tielet jum iqum li t-triq tad-dibatija hija t-triq li twassal mbagħad għall-glorja, għalhekk huma raw f'dal-kliem tiegħu xi ħaġa differenti għal kollox. L-idea ta' Messija fost in-nies kienet ta' xi ħadd li jiġi bil-qawwa, li jaqret l-edewwa u li jagħmel is-saltna u jaħkem mbagħad fost in-nies anki jekk hemm bżonn jiġġieled biex iġib din is-saltna. Il-kontra ta' xi jagħmel Ġesu li ġi mhux bil-qawwa ma fid-djufija, li ġi mhux biex jaħkem imma biex jagħti lilu nnifsu u biex iġib saltna ta' mħabba u ta' paċi. U għalhekk hija differenti ħafna. X'nitgħallmu aħna l-ħajjitna llum? Lilna wkoll Ġesu jagħmel il-mistoqsija. Intom min tgħidu li jien? Qalb dak x'jaħsbu n-nies differenti fuqu. Ma kull wieħed waħda minna din hija mistoqsija importanti. Il għaliex meta aħna inwiġbu din mistoqsija m'għandniex ngħidu biss x'tallimna fuqu, ma verament tal-ħajja tagħna min hu Ġesu. U nitolbuh il-Ġesu biex it-tweġiba tagħna tkun tweġiba sinċira imma tkun tweġiba wkoll vera, korretta, li veru narfuh bħala s-Salvatur tagħna dak li ġie biex bil-mewt u l-qawmin tiegħu isalvana, narfuh bħala l-Messija ta' Alla u bħala dak li iktar quddiem kellu jgħidu Tumas mulej tiegħi u Alla tiegħi. Jew nitolbu f'din il-quddiesa biex aħna il-mulej narfuh tassew bħala il-mulej tiegħi u Alla tiegħi bħalma tlabna wkoll fis-salm, dan is-salm sabiħ li tlabna llum, nitolbuh biex narfuh bħala dak li jsalvana bil-mewt u l-qawmin tiegħu, mulej tiegħi, Alla tiegħi, int l-għajnuna tiegħi, il-ken tiegħi, il-ferħ u l-għena tiegħi. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex kompli ix-xandar l-aħbar it-tajba lill bnedmin kollha nitolbu. Għana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna narfuk dejjem bħala il-mulej tagħna, inti is-Salvatur tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dak li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-marda tagħhom biex isibu l-appoġġ u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-allima li bdew fl-iskejjel kif ukoll għall-studenti li diġà bdew ukoll u oħrajn se jibdew fil-ġranet li ġejjin. Nitolbuk biex inti tberrikhom u tħarishom matul din is-sena ġdida skolastika. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li jalqu żmienhom illum jew għada jew f'dawn il-ġranet li ġejjin biex inti mulej tgħinhom ħalli jgħixu dejjem fl-imħabba tiegħek u żommhom dejjem taħt il-ħarsien tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fih ħdanek tagħti il-faraġġ lil familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej jilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħebati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna u kif ridna nitolbu li benta Alla s-salvazzjoni tagħna. Issirna li inti fis-smawit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, isteħlissna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq
fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nafżaw li b'deċiżjoni tal-PBS kont iskeda ġdida tagħhom, il-qudies se jibda jsir hekk mit-tnejn sal-ġimgħa imbagħad il-ħadd fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM, mhux TVM2, fuq TVM, u l-quddiesa ma tkunx ripetuta fil-għaxija. Iktar dettalji tirċevuhom anki tisimgħuhom u tajjeb illi tafżaw anke lin-nies li jsegwu din il-quddiesa fuq TVM. Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes fit-tieba tiegħek għatina dejjem lajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Nitolbu f'dan ir-Rożarju biex aħna napprezzaw dejjem l-Ewkaristija illi tfakkarna li l-mulej huwa s-Salvatur tagħna, mulej tagħna u Alla tagħna. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarista minna tal-infern u ġener l-erweħ kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina,
u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misseru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna dak kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna
U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna tubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek,
Imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misseru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u riteva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwel lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinita Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqazza Alla, itlob għalina, Imqazza 17 bejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mill-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa u Malla, biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu, għatilinna għaddejja tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. amen, Talba li San Mikil Arkanġlu tħollalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irransin Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fi qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba li San Giusepp, slima lik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek għalla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għaqlana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb
ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija, Verġni u Om. Imbierek San Giusepp, arus kas-sesmu tagħha. Imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum, ninformawkom li minn nhar it-tnejn li ġej, 27 ta' Settembru, il-Quddisa ta' kuljum se tibda tixxandar fuq TVM. Mit-tnejn sal-ġimgħa, il-Quddisa fuq TVM se tibda fid-9:30. It-talba tar-Rużarju tkompli online fuq tvm.com.mt u knisja.mt. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Insellmilkom. Mit-2-27 ta' Settembru, il-Quddisa ta' kuljum se tibda tixxandar fuq TVM. Mit-2 sal-ġimgħa u kull nhar ta' Ħadd ingħaqad magħna fid-9:30 ta' filgħodu għal dan il-mument ta' talb. It-talba tar-Rużarju tkompli online fuq tvm.com.mt u knisja.mt. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn.